Fjori d'Arġenta, il-festa li tkompli tfakkar il-martirju ta' Ġwann il-Battista. Fil-Misraħ Ewlieni tax-Xewkija ser tiġi organizzata festa li fiha tinkorpora diversi elementi u karatteristiċi li fl-modi kienu part integrali mill-ħajja ta' kuljum. Din il-festa għall-familja kollha ser tittella bejn it-2-26 u l-ħamis 29 ta' Awwissu. U f'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għal-Għawdex Ġustin Karwana sqarret li l-Ministeru impenjat li jkompli joffri opportunitajiet għal attivitajiet simili biex ikompli jinfirex it-talent lokali. Attività tradizzjonali però għandha komponenti wkoll kontemporanja, allura hija attività illi se tkun qed tolqot interessi varji, udjenzi varji, però dejjem mod partikolari biex nippromuovu x-xogħol li sar fil-pjazza, però wkoll ir-rotunda u l-pjazza il-lokalità tax-Xewkija fiha nnifisha. Ir-raħal tax-Xewkija ser jospita din l-attività fuq medda 4 ijiem wara li l-istess raħal gawda mill-investiment tat-tisbieħ tal-pjazza u t-toroq tal-madwar. Ix-Xewkija ser kollha ċans tesebixxi żbuħija li taf toffri bisqin permezz din l-attività li ser tinkorpora l-idea ta' festa tradizzjonali, ikel tipiku magħmul mill-bajtar u għana Maltija. Għalina x-Xewkien tfisser ħafna. Hekk kif dan il-festival nkunu qed nikkommemoraw il-festa tal-martirju ta' San Ġwann Battista. Il-Kunsill ħaseb biex itella programm varjat, dawn il-ġranet ikollna diversi attrazzjonijiet u logħba tfal. Ta' kull sena dan l-avveniment jiġbed ħafna u ħafna nies. Min hawn nawgura l din is-sena kollha suċċess ieħor. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.